Il-Bank of Valletta rnexxielu jirkupra 10 miljun euro mit-13 il-miljun li nsterqulu fis-cyber attack li ġarrab 3 xhur ilu. Dan żvelaħ il-President tal-Bord tad-Diretturi tal-Bank waqt li kienet jindirizza l-laqgħa ġenerali annwali tal-Bank of Valletta. Qal li l-bank mistenni jirkupra l-flus kollha li nsterqulu u ħabar li l-Pulizija rnexxielha tidentifika il-moħħ wara dan l-attakk. Is-Sur Xerri żvela li l-Pulizija Internazzjonali skopriet min wettaq u sera il-flus mill-bank. Qal li l-bank qabad avukati barranin biex jintraċċaw il-flus u jġibhom lura. Intant matul il-laqgħa Sur Xerri ħabbar li l-bank għamel profitt qabel it-taxxa ta' 71.2 miljun euro. Dan wara li wara b'75 miljun euro bħala provvediment f'każ li jitlef kawża li nfetħet kontrih. Il-kap eżekuttiv tal-bank qal li biex il-bank jenfasizza fuq is-sostenibilità u l-istabilità fit-tul, il-bord tad-diretturi ddeċieda li ma jkunx hemm ħlas ta' dividend. Madankollu qal li l-azzjonisti se jingħataw isma' bonus ta' sem ġdid għal kull 10 isma' miżmuma. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.